Wieħed mill-messaġġi tal-miliet huwa li ngħinu lil xulxin u żgur li aktar ma jgħaddi żmien mhux biss jikber l-ispirtu tal-miliet iżda wkoll tikber l-għajnuna li tingħata lil minhu fil-bżonn. U kien dan l-ispirtu li ddomina fil-Lukanda Excelsior bl-attività Santa Swim, attività li fiha membri tal-istaff tal-Lukanda, inkluż il-General Manager Norbert Grixti, qabżu jowmu fil-baħar kiesaħ bilan li jiġbru fondi għall-istrina. L-attività fl-Excelsior saret fil-preżenza tal-President ta' Malta George Abela li ntlaqa fil-Lukanda b'wirja mill-banda tal-Forzi Armati li daqqew għanijiet tal-miliet li komplew anke jindaqqu isfel minn fejn il-membri tal-istaff qabżu jowmu. L-atmosfera komplet tinħoloq b'numru ta' membri tal-istaff lebsin bħala karattri mill-film Alice in Wonderland, it-tema tal-miliet fil-Lukanda Excelsior għal din is-sena. Madwar 50 membru tal-istaff tal-Lukanda Excelsior jipparteċipaw f'din l-attività, inkluż żewġ tiklib. U f'Ħattar ġewwa l-bini tal-Isptar Monte Carmeli laqda ħbieb Sptar Monte Carmeli organizzaw fiera tal-miliet bilan li jinġabru fondi għal din l-assoċjazzjoni li mbagħad jintużaw f'numru ta' proġetti ġewwa l-isptar stess. Il-fiera infatti tnediet is-sibt filgħodu mill-President tal-Assoċjazzjoni Joe Borg Bonello. Din ilha ssir meta twaqfet l-assoċjazzjoni jiġifieri mill-1964 u wieħed jista' jsib numru ta' oġġetti għal bejħ fosthom sezzjoni ta' oġġetti magħmulin mir-residenti tal-isptar stess. Wieħed mill-għanijiet tal-fiera annwali huwa li tonqos l-istigma lejn nies li jbatu minn kundizzjonijiet mentali.